Raġel ta' 26 sena minn Santa Lucia wieġeb mhux ħati li fera ħafif lill-eks sieħba tiegħu. L-imputat kien akkużat ukoll li kkawża biża' li se tintuża l-vjolenza fuq bintu u li kiser ordni ta' protezzjoni u kundizzjonijiet ta' libertà proviżorja imposti fuqu mill-qorti fl-2019. Fil-qorti ħareġ li l-pulizija rċevit telefonata anonima mingħand persuna li sema' xi għajjat, riżultat ta' argument bejn il-koppja dwar kif kienet maqtuha l-patata. It-tifla qalet lill-pulizija li r-raġel ġibida minn xara waqt li kienet qed timxi fit-triq. Il-Maġistrat Natasha Galea Xiberras ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Raġel ta' 27 sena mill-Albanija wieġeb ħati li kkawża ħsara fuq karozza tal-pulizija li tammonta għal €369. Ir-raġel wieġeb ħati minkejja l-parir li tagħtu l-avukat tal-għajnuna legali li saħqet fil-qorti li r-raġel jinsab taħt pressjoni għax m'għandux saqaf fuq rasu u jinsab bla xogħol. Fil-qorti ħareġ li nhar l-4 29 ta' April ir-raġel sab ġebla u għaddaba fuq karozza tal-pulizija li kienet ipparkjata quddiem l-asta tal-Mosta, niżel arkubtejh u tella jidu fuq rasu u stenna lil pulizija tarrestaħ. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Natasha Galea Xiberras ma ċċettax l-ammissjoni tiegħu għaliex ma kienx konvinta li l-akkużat qed jifhem il-konsegwenza ta' din id-deċiżjoni. Fl-awla, ir-raġel insista li jrid imur il-ħabs u l-qorti appuntat psikjatra l-akkużat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.